Id-destin tas-Serb Bojan Cmelik mistenni jkun magħruf l-erba' kif it-tlieta wara nofsinhar l-imħallef Aaron Buġeja bat il-ġurati jiddeliberaw il-każ tal-qtil tal-imprenditur Hugo Ketkuti. Infatti l-ġurnata ta' tlieta kienet karatterizzata minn indirizz twil u elaborat speċi ta' lecture legali min-naħa tal-imħallef dan peress li hemm diversi għażliet il-ġurati jistgħu jagħmlu f'dan il-ġuri. Jistgħu jsibu l-akkużat ħati ta' omiċidju volontarju, ħati ta' attentat ta' qtil jew ħati ta' feriti gravi. Minħabba l-punti tal-liġi li l-ġurati jridu jifhmu sal-anqas dettall qabel jibdew jiddeliberaw il-każ, l-imħallef irid jagħti gwida ċara dwar id-direzzjoni tad-deċiżjoni tagħhom. Cmelik ta' 38 sena tkun mixli li wettaq l-aggressjoni fuq il-vittma ta' 52 sena f'Lulju tal-2018 permezz ta' żewġ daqqiet ta' sikkina. L-akkużat qed jaffaċċja pjena ta' mur il-ħabs jekk jinsab ħati ta' omiċidju. Il-każ seħħ fis-6 ta' Lulju ta' 3 snin ilu meta l-kumpanija ta' Hugo Ketkuti kienet qed tinawgura ristorant ġdid f'Paċeville. Wara li ttieħed l-isptar Mater Dei der li kien beda jaqleb għall-aħjar iżda Ketkuti mit 6 ijiem wara kaġun ta' infezzjoni. Id-diviża mexxija mill-avukat Simon Mikallef Staffraġġ mhux qed tikkontesta l-aggressjoni ta' Cmelik li seħħet tal-ħabta tal-10:30 ta' bil-lejl fil-jum tal-ġimgħa u li kienet inqabdet minn filmati ta' CCTVs ta' stabilimenti ta' divertiment li hemm fil-madwar. Madankollu qed tgħid li parti mit-tort tal-mewt għandha taqa' f'ħoġor it-tobba. Madankollu l-avukat prosekutur Kevin Valletta ribatta dan l-argument u saħaq li diversi fatturi indikaw intenzjoni tal-akkużat li joqtol jew ipoġġi il-ħajja tal-vittma f'periklu aktar milli sempliċement li jikkawża ħsara gravi fuq il-ġisem. Valletta qal ukoll li Cmelik kien informa l-intenzjoni tiegħu minn qabel. L-avukat Marija Francesca Spiteri mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali hija wkoll waħda mill-prosekuturi. L-avukati Joe Giglio u Mario Spiteri qegħdin jidhru fil-każ bħala parti ċivile għan-nom tal-familjari tal-vittma.